Il-vittma tal-omiċidju li seħ is-sibt fil-għaxija f'Għawdex ġie identifikat bħala Fawaz Najem, Sirjan ta' 25 sena li kien jgħix f'pajjiżna barrani li nqatel f'ċirkustanzi koroħ ħafna b'rapporti jindikaw li s-Sirjan prova jwaqqaf ġlieda milli teskala. Jidher li kollox beda s-sibt filgħodu bejn żewġ gruppi ta' Sirjani f'bar qrib il-bajja ta' Marsalforn fejn spikka ġlied ma jaqta' xejn tant li l-persuni involuti spiċċaw wadbu l-kafè lil xulxin waqt li ġew fl-idejn. Jidher li dan il-ġlied wassal biex xi persuni sofrew ġrieħ ħfief għalkemm l-argumenti baqgħu għaddejjin sa fil-għaxija. Fil-fatt, skont sorsi li kienu fil-post, Net News jista' jikkonferma li l-ġlied kompla jisħon iktar minn qatt qabel u kien propju f'appartament f'Marsalforn stess fejn kollox eskala. B'dawk involuti użaw dak kollu li sabu madwarhom bħala arma, fosthom injam, siġġijiet u skieken. Is-sorsi tagħna qalulna li Najem prova jikkalma s-sitwazzjoni iżda minflok spiċċa qala diversi daqqiet ta' sikkina. Minnu fih tlieta minn sħabu ħaduh malajr l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għalkemm Najem kien diġà mitluf minn sensieħ. Sfortunatament, minkejja l-isforzi ta' tim mediku fl-isptar, is-Sirjan miet ftit tal-ħin wara. Iktar tard fl-istess sptar iddaħħlu 3 irġiel oħra kawża ta' ġrieħi li ġarbu fl-istess ġlieda. Meta waslu fil-post ftit wara d-9 ta' filgħaxija, il-pulizija sabu sinjali ta' dmija kemm fuq ġewwa u anke fuq barra tal-appartament li jinsab fit-triq il-wied. L-investigazzjoni tal-pulizija waslet biex jiġu arrestati 3 irġiel li ddaħħlu lill-vittma l-isptar kif ukoll raġel ieħor. Dwar il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali. Dan ta' Marsalforn huwa r-raba' delitt li seħħ din is-sena.